Fil-messaġġ tiegħu għall-bidu ta' sena ġdida l-Prim Ministru Robert Abela ta' importanza kbira lill-ambjent. F'indirizz lill-poplu Malti Wawċi, il-Prim Ministru saħaq li fl-aħħar ġimgħat rajna madwarna l-effetti tat-tibdil fil-klima. Dr. Abela għamel referenza s-sem ta' Malta fil-konferenza COP26 biex id-dinja b'mod kollettiv tindirizza l-fenomenu tat-tibdil fil-klima. Hawnhekk il-Prim Ministru saħaq li qed iħares il-quddiem lejn l-akbar inċentivi ambjentali li qatt nedew f'pajjiżna, fosthom inċentivi għax-xiri ta' vetturi elettriċi jew plug-in hybrid li jlaħqu sa 12,000 euro għal kull xerrej, inċentivi li daħlu sa mill-għada li tħabbar il-budget għall-2022. Inħares il-quddiem li nibdew naraw il-frott tal-akbar inċentivi ambjentali li qatt nedew. Dan kemm biex nieħdu ħsieb il-kwalità tal-arja tagħna, kif ukoll sabiex nieħdu ħsieb aħjar il-qalba tal-irħula tagħna. F'diskors b'saħħtu favur l-ambjent, il-Prim Ministru kien ċar u qal li din is-sena l-ġdida se tkun waħda li fiha tingħata attenzjoni partikolari għaż-żieda ta' spazji miftuħa u pjanar intelligenti. Għalhekk l-2022 trid tkun dik is-sena li matula nsaħħu aktar ħidmietna biex intejbu l-ambjent li ngħixu fih. Arja aktar nadifa u l-bżonn li nagħtu priorità biex ikollna aktar spazji miftuħa u pjanar aktar intelligenti. Mhux nieħdu l-aktar triq faċli għax hemm fejn neħtieġu wkoll bidla radikali fil-mentalità. Iżda jekk tassew irridu nħallu lil uliedna pajjiż aħjar, irridu nifhmu li l-koll irridu nieħdu d-deċiżjonijiet minn issa. Il-Prim Ministru mbagħad semma kif il-Gvern li jmexxiju ra li jkollna qafas legali biex pajjiżna jitmexxa bl-ogħla standards u għalhekk ħanke deċiżjonijiet ibsin fl-interess tal-pajjiż. Saħaq li fenomenu li rridu niġġieldu huwa l-mibeda f'kull forma tagħha. F'dan il-kuntest qal li din is-sena il-poplu se jiġi mitlub jagħmel għażla min imexxih għal 5 snin li ġejjin u din l-għażla għandha ssir fi spiritu ta' rispett fejn jiġu diskussi l-idejat. Din l-għażla tissir f'dan l-ispirtu ta' rispett fejn niddibattu l-idejat u l-ħsibijiet u mhux nattakkaw il-persuni. Anzi, bid-diskors tagħna rridu li naqdu l-pajjiż, mhux nifirduh, bit-tajjir jitlef kulħadd. Bl-idejat nibnu pajjiż isbaħ u aħjar. Il-Prim Ministru semma wkoll il-valuri sbieħ li tant umoni bihom il-poplu Malti Wawċi u li jurihom bil-qawwa f'dawn iż-żminijiet ta' festi. U għatem il-messaġġ biex fissem il-familja tiegħu jawgura s-sena mill-aqwa lil-Maltin u l-Awċin kollha. Fuq kollox, il-kwalitajiet il-kbar tal-poplu Awċi u Malti huma dawk li tant naraw ħajjin f'dawn iż-żminijiet. Is-solidarjetà, l-imħabba u l-kburija b'dak kollu li għamilna Maltin u Ewropej. Ejja flimkien insommu dawn il-valuri ħajjin tul is-sena kollha. Fisem il-Gvern, fisem Lidja u Georgia May u fismi, nixtieq nawgura lill-Awċin u lill-Maltin kollha sena mill-aqwa.